Ingħata l-aħħar tislima Patrick Miller, ex-kollega ta' Media Link Communications li miet aktar kmieni din il-ġimgħa fl-età ta' 70 sena. Patrick kien l-ewwel Operations Manager ta' Radio 101 li llum huwa Net FM u kien strumentali biex Radio 101 stabbilixxa ruħu bħala wieħed mill-istazzjonijiet tar-radju ewlenin fl-1991 wara l-bidliet fil-liġijiet li daħlu l-pluraliżmu fix-xandir. Il-funeral ta' Patrick Miller sar fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan f'tislima li għalija attendew diversi qraba u ħbieb. Ma setax jonqos li attendu numru kbir ta' ex-kollegi ta' Patrick mill-kumpanija Medialink kif ukoll uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista flimkien ma' numru ta' deputati u MEPs. F'Radio 101 Patrick Miller kien baqa' jżomm karigi maniġerjali u ta' kontribut fit-tmexxija tal-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista sa meta irtira fl-2008. U kien ukoll supporter kbir tan-Neptunes li ftit tal-jemilu rebħu l-kampjonat tal-water polo. Fil-fatt tal-funeral attendew ukoll uffiċjali tat-tim tan-Neptunes.